Dan huwa pajjiż speċjali u differenti li qed jaspira li jagħmel l-affarijiet li qabel kienu jidhru impossibbli. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt li kienet jindirizza attività politika fiċ-ċentru Laburista tan-Naxxar. Muscat qal li l-baġġit tas-sena d-dieħla u wieħed li jaħseb kulħadd, primarjament bi proposta waħda li se tkun qed tagħmel differenza f'ħajjet in-nies. Ejdu li intom fl-istorja ta' pajjiżna, ejdu li intom jekk idduru l-budgets kollha tad-dinja issibux budget wieħed bla l-ebda żieda fit-taxxi, bla l-ebda taxxa ġdida. Muscat fakkar li dan il-budget għal kontra gvernijiet nazzjonalisti fl-ewwel sena ta' din il-leġislatura għamel wieħed mill-aħjar budgets fl-istorja politika ta' pajjiżna. B'umiltà u b'viżjoni għal pajjiżna l-Prim Ministru fakkar li minkejja li pajjiżna qed jilħaq livelli importanti qatt fadal ħafna x'niksbu. Nifhmu illi hemm pockets fis-soċjetà illi xorta għandhom bżonn l-għajnuna. U jien ngħid il-biċċa sabiħa ta' dan il-gverni illi qatt ma naħsbu li wasalna. Qatt ma naħsbu illi għandna xi riċetta perfetta. Dejjem nifhmu, dejjem neżaminaw kif ħankunu qegħdin ngħinu aktar nies, kif ħankunu qegħdin inwasslu aktar. Il-Prim Ministru sostna li l-Gvern beda minn issa jwettaq proposta prinċipali li wieħed fil-kampanja elettorali dan bilan li l-ħaddiema jiġu premjati għall-bżulija tagħhom. Huwa fakkar kif madwar 200,000 persuna li jaħdmu f'pajjiżna se jkunu qed jingħataw bonus addizzjonali, iżda Muscat qal aktar minn hekk. Kien hemm min qalli intom fil-manifest għedtu bejn 200 u 340, kif bejn 40 u 68. Għax aħna għedna li ħandaħluha matul il-leġislatura. Allura dan il-bonus din is-sena huwa bejn 40 u 86. Is-sena d-dieħla inżiduh, is-sena ta' wara nerġgħu inżiduh, u s-sena ta' wara nerġgħu inżiduh, u s-sena ta' wara nerġgħu inżiduh dan il-bonus. Għal darb'oħra fakkar kif dan il-Gvern se jerġa' jkun wieħed favur in-negozju bilan li l-ekonomija tkompli timraħ. Joseph Muscat qal li permezz ta' miżuri bħalma qiegħed jagħmel il-Gvern f'dan il-budget fejn aktar familji jibbenefikaw, indirettament dan qed jasal għand in-negozji għaliex kull ma jmur il-poplu jonfoq aktar u bekk ikabbar iċ-ċiklu tal-ekonomija dinamika ta' pajjiżna. Il-Prim Ministru temm id-diskors tiegħu bil-istaqsa mistoqsija kruċjali. U llum jekk tistaqsi lil dak li jkun, illum qiegħed aħjar milli kont 4 snin ilu, il-maġġoranza l-kbira tal-familji u tan-negozju ħejdulek iva ninsabu aħjar milli konna 4 snin ilu.